Il-Ministru Chris Bonnet wiegħed li se jaħdem biex itaffi il-problema ta' traffiku. Din id-dikjarazzjoni minn Chris Bonnet saret ftit tal-momenti biss wara li ħal ġurament tal-ħatra quddiem il-Parlament għalinna biex nagħtuh ċans ħalli jsib saqaf f'dan l-irwol li jingħata minflok Aaron Farrugia. Fil-snin preċedenti kellna ħafna advertisements dwar il-metro, inti bħala Ministru tat-Trasport il-ġid titwettaq il-metro. Ili satej, Ministru tat-Trasport, tuni ċans ħaniltaqa' ma' kulħadd. Ġibu r-risposti kif qed ngħid jiena, tuni ċans ħanara niltaqa' ma' kulħadd, nitkellem ma' kulħadd, ħajkonna ċans biex nitkellmu, ħajkonna ċans biex nirrispondu. Jiġifieri Roberta Bella ħatrek mingħajr ma kellek idea dwar il-Ministeru. Għattilkom eżattament dak li kelli xi ngħidilkom. Kif ta' sessjon? Tuni naqra ċans ħanara ma' kulħadd niltaqa' mal-entitajiet kollha kif qed nagħmel bħalissa, ċans nitkellmu ħajkonna u ħanieħu l-mistoqsijiet kollha. Aaron Farrugia kif ta' sessjon xogħol li għamel bħala Ministru? Aaron Farrugia nsellimlu minn hawnhekk huwa ħabib antik tiegħi u nixtieqlu kull ġid. F'dan ir-rixaffil Aaron Farrugia tqaċċod kompletament mill-kabinett biex issa spiċċa backbencher, rixaffil li ġie deskritt mill-Partit Nazzjonalista bħala wieħed kosmetiku, hekk kif apart il-bidla fil-Ministeru tat-Trasport, il-kumplament tal-Ministri tħallew kważi l-istess. F'dan ir-rixaffil il-Ministru Chris Fearn tilef il-Ministeru tas-Saħħa wara li kien ilu jokkupa din il-kariga għal kważi 8 snin. Madankollu f'kummenti ma' Net News il-Ministru Fearn qal biss li jinsab onorat li se jkun nominat għal kariga ta' Kummissarju Ewropew. Kif ħassejtek il-Ministru ħadlek il-Ministeru tas-Saħħa? Jiena onorat li nominat mill-Gvern Malti biex nkun il-Kummissarju Ewropej li jmiss. U meta saqsejna dwar ir-rixaffil lis-Segretarju Parlamentari Omar Farrugia huwa ħarab milli jgħidilna jekk kien sorpriż b'dawn il-manuvri. Kont sorpriż bir-rixaffil tas-sibt li għadda. Aħna din hawnhekk sabiex naħdmu għal-ġid tal-pajjiż u dak huwa tagħna u l-qofol ta' kollox, grazzi. Intan dan ir-rixaffil kompla jżid it-tensjoni għal id-deputati tal-Labor hekk kif uħud minnhom diġà qed jippuntaw għal post Chris Fearn fil-kariga ta' deputat mixxej.